Skont ir-rapport annwali u dak finanzjarju tal-Malta Business Registry, l-attività tan-negozji żdiedet sew bil-wasla ta' kumpaniji ġodda anke minn barra minn Malta. Il-kap eżekuttiv tal-MBR, Dr. Geraldine Spiteri Lucas, spjegat lil TVM News li Malta qed tiġbed negozji ta' aktar kwalità anke fil-kwalità ta' xogħlijiet li qed jagħtu lil ħaddiema. Illum qed naraw kumpaniji ta' ħafna kwalità aħjar li qed jiġu Malta jixtru l-proprjetà, ħadmu persuni, ġifieri il-kwalità u l-link ma' ġurisdizzjoni, ġifieri llum il-ġurnata maċ għandna daqshekk ammont ta' kumpaniji li jiġu kumpanija barranin biss jirreġistraw il-kumpanija u għafqetem, ġifieri llum qed naraw li hemm iktar nexus mal-ġurisdizzjoni. Dr. Spiteri Lucas qalet li s-sena li għaddiet kien hemm ir-reġistrazzjoni ta' kważi 215,000 dokument, fosthom il-ħruġ ta' 14,100 ċertifikat li huma essenzjali għall-operat serju tan-negozji. Spjegat ukoll li r-reġistru kompla jafas fuq spezzjonijiet tan-negozji biex jaċċerta li l-operat isir kif suppost u li d-dettalji tan-negozji inkluż tad-diretturi u anki tal-azzjonisti ikun korrett. Is-sena li għaddiet ir-reġistru għadda minn taħt l-arbiel ukoll aktar minn 21,900 notifika u wetta aktar minn 1,600 spezzjoni fuq il-postijiet tan-negozji. Ħidma wkoll importanti tar-reġistru kienet il-bidla għal aktar digitalizzazzjoni fejn ġiet issimplifikata aktar il-ħidma ta' reġistrar għal kumpaniji b'sistemi online. Kien hemm inizjattiva fl-EU illi stabilixxew ċerti kriterji fejn firma diġitali tista' tkun ekwivalenti għal firma bil-linka. U aħna introduċejna din il-firma wkoll fis-sistemi tagħna, ġifieri dak li jkun jista' jagħmel kollox fejn għandu x'qasam ma' kumpaniji mis-sistema tagħna l-Baros. Ir-rapport juri li l-entità assigurat li issaħħaħ u tħares l-interessi tal-ġurisdizzjoni Maltija wara snin ta' bidliet kbar leġislattivi fis-settur tas-servizzi korporattivi u daħħal ukoll qafas leġislattiv ġdid. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri irrimarka li s-sena li għaddiet kienet sena ta' kisbiet importanti għall-MBR u qal il-Gvern huwa impenjat li jsaħħaħ ekosistema pożittiva, sigura u dinamika għal komunità tan-negozju.